minn ġabar il-kannestru ħalla żebuġ hemm. L-appell tiegħi huwa il-kuxjenza ta' dak il-persuna, it-tkessir li hemm fil-familja tiegħi u fil-familja tagħha, huma u missiera ma jistgħux jorqdu għadhom għaddejjin minn tensjoni qawwija, ikun hemm closure jekk għall-inqas persuna terisaq l quddiem għax ma nistax nifhem kif qed jinnexxielek torqod. Dan huwa Aldo Lombardi, ir-raġel li tilef lill-mara tiegħu f'inċident ta' traffiku biżwit ir-roundabout ta' taħt is-Saqqajja. Il-każ seħħ is-Sibt 23 ta' Ottubru għal-ħabta tal-5:09 ta' filgħaxija, meta Mary Claire Lombardi tilfet il-kontroll tal-mutur li kienet qed issuq, bil-konsegwenza li spiċċat waqgħet u tkaxkret għal diversi metri. Għall-ewwel qalu li kien hemm xi żebbuġ, però mbagħad jiena filgħodu mort m'hemmhekk ma' oħti ħaditni hemmhekk, rajt it-teba mal-art. It-teba mal-art kienet kbira. U ovvjament realizzajt li ma kienux ftit żebbuġ. Mbagħad sirt naf li kien hemm kannestru. U meta kwistajt dawk ir-ritratti, konfermajt li kien kannestru kbir u kannestru li jasa 25 kilo żebbuġ. Aldo Lombardi spjegalna li r-relazzjoni tiegħu ma' martu kienet unika u bħala koppja ftit li xejn kienu jitlewmu għalkemm kienu ilhom 23 sena flimkien u 15 minnhom miż-żewġin. Konna close għax ma kienniex attenzjoni fuq xejn iżjed li fil-mulej u li nafusna. Ma konniex ġast mara husband and wife. Konna close friends. U it-telfa tinħass ħafna iżjed u ovvjament għaliex nimħadd iktar fuq id-dur. Mary Claire kienet taħdem bħala hairdresser u l-professjoni li kellha tagħta l-opportunità li matul ħajjitha tiltaqa' ma' bosta persuni. Fil-fatt ddeskrivija bħala mara umli b'qalb tad-debb, maħbuba minn kulħadd u kienet nissel id-bissima ma' kull min tintaqa'. Kienet persuna ferrieħa u pożittiva ħafna li meta bniedem anke forsi jkun bil-buri jew kollu xi dwejja jew xi ħaġa smajt ma' ħafna nies, inklużi jien u l-familja. Ħalli impatt li tibdilhom il-burdata. Aldo Lombardi stqar li hu l-mara tiegħu kienu ilhom snin twal isifru bil-muturi u fis-sewqan kienet matura ħafna u rasa fuq onqa. Fil-fatt qatt ma basar li Mary Claire kellha titlef ħajjitha propju f'inċident ta' traffiku bil-mutur tagħha stess. Bil-fors ridet tieqaf di ma' roundabout u kienet għadha kemm taqla first, second, qed tiddur ma' roundabout, inti mbagħad meta taqleb il-ger fuq ger baxx iktar ħad iskidja milli x'ismu u ovvjament x'indaret sabithom ma' wiċċha. Mary Claire kienet l-20 persuna li mietet kawża ta' inċident sfortunat u fil-fatt meta tkellem magħna Aldo Lombardi appella lil pubbliku għal attenzjoni fis-sewqan. Għandna bżonn nindaħlu dik il-kuxjenza fina li jista' jkun familja tiegħek stess li kollha dik l-inċident, jista' jkun bil-karozza wkoll. Tifhem, għandna bżonn dik l-awareness, għandna bżonn nqajmu dik il-kuxjenza. Aldo Lombardi għadda messaġġ lil pubbliku sabiex kull min ra jew jaf xi ħaġa jitkellem sabiex il-familja ta' Mary Claire Lombardi tkun tista' ssib serħan. Anka jekk forsi kien hemm xi ħadd li ra xi ħaġa ra l-kannestru jaqa' għalkemm kien hemm xi xhieda. Ersaq il-quddiem għax l-istorja ssir news imma aħna għadna blu ġieħ. Aħna għadna imbikmin. M'hemmx closure fiha l-biċċa tax-xogħol. Desiree Grek, Net News.